Sinjuri, nsemmilkom minn ġewwa l-Parlament Ewropew ġewwa Brussell nilqakom għall-programm Il-Vuċi Tiegħek flimkien miegħi l-MEPs tal-Partit Nazzjonalista David Casa, Roberta Metsola u Francis Zammit Dimech. Diversi temi fuq ix se nitkellmu, però żgur li tliet MEPs irdu jkellmuna dwar rapport li ħareġ din il-ġimgħa mill-Kunsill tal-Ewropa, il-rapport Greco, li huwa rapport kritiku ħafna tas-sistema tas-saltna ta' dritt f'Malta. Tliet MEPs se jitkellmu fuq David, Roberta u Francis, ir-reazzjoni tagħkom għal dak li ġara, r-reazzjoni tal-Gvern u dak kollu li smajna fl-aħħar jiem. Naturalment dan hija konferma ta' dak li ngħidu aħna, konferma ta' dak li jgħid il-Partit Nazzjonalista u l-Parlament Ewropew għaliex riżoluzzjoni wara oħra aħna tkellimna kontra l-korruzzjoni, tkellimna fuq l-istat tad-demokrazija f'pajjiżna, tkellimna dwar l-istituzzjonijiet li ġew maħkuma minn dan il-Gvern biex jiddefendu mhux liċ-ċittadini imma biex jiddefendu lil dawk l-erba' li għandhom madwaru l-Prim Ministru. Tkellimna fuq Konrad Mizzi u Kiġ Kembri, tkellimna fuq l-istat tal-qrati tagħna, tkellimna fuq l-istat tal-pulizija f'pajjiżna. U allura jiena ma ħadtux sorpriża dan ir-rapport. Naturalment issa nispera illi l-Partit Laburista ma jwaħħalx fija u f'Roberta u Francis illi kellna b'xi mod xi involviment għaliex dan naturalment hija istituzzjoni serja ħafna mill-Kunsill tal-Ewropa li tirrappreżenta l-pajjiżi Ewropej kollha illi għandna fl-Ewropa. U allura naħseb il-Gvern għandu immedjatament insostni illi jaddotta il-miżuri kollha illi tajt il-Venice Commission. Ejja ma ninsewx li dan rapport ġie ppubblikat bil-pressjoni li għamel il-Partit Nazzjonalista. Għax kieku ma nafux bih, jew kieku nafu biċċiet minnu, jew biċċiet li jaqblu għall-Ministru Owen Bonnici u għall-Prim Ministru. U allura naturalment iva din hija sitwazzjoni serja li jinsab fiha pajjiżna u rridu nagħmlu ħilitna kollha biex is-sitwazzjoni demokratika ta' pajjiżna nissalvagwardjawha u ntejbuha. Ekku, jiena l-iktar ħaġa li sorprend, insomma, mhux issorprenditni, imma ir-reazzjoni jew l-ewwel reazzjoni tal-Gvern kienet li waħlet fil-Partit Nazzjonalista tal-fatt li dan ir-rapport ħareġ. Minflok jaraw il-kontenut ta' dak ir-rapport u jaraw li għalkemm suppost il-Gvern ilu jipprova jagħmel pressjoni fi Strasburgu fil-Kunsill tal-Ewropa biex dan ir-rapport ma joħroġ b'ton daqshekk qawwi, iddeċidew li jikkundannaw il-fatt li dan ir-rapport ħareġ. Din hija turija tal-fatt li l-arroganza ta' Gvern li jaħseb li n-nies ser jista' jkompli jitħaq f'wiċċhom bihom f'wiċċhom. U meta tara r-rapport u l-kontenut, naħseb dal-waqt ukoll nibdew nisimgħu l-attakki fuq l-oppożizzjoni tal-fatt li l-kontenut huwa daqshekk aħrax, imma meta inti għandek istituzzjoni indipendenti li ġiet Malta, rat l-affarijiet kollha, intervistat lil kulħadd u ir-risposti huma għandek problema fl-istituzzjonijiet tiegħek, għandek persuni li huma appuntati maħtura mill-Gvern mingħajr l-ebda indipendenza jew mingħajr awtonomija. Għandek il-pulizija li ġiet ikkritikata, il-kummissarju ġie kritikata li ma kienx hemm investigazzjoni f'Kiġ Kembri u f'Konrad Mizzi meta kellek il-provi fuq il-karta li kienu jgħidulek li hemm bżonn li jkun hemm investigazzjoni. Għandek mistoqsijiet dwar il-pjanijiet u l-fatt li inti għandek wisq poteri tal-Gvern f'ċertu persuni maħtura bħal l-Avukat Ġenerali u wkoll jekk Bonnici jaħseb li r-risposta tiegħu hija biex jaqsam ir-rwol fi tnejn biex ikun jista' jappunta tnejn persuni fil-poter u taħt kontroll tiegħu. Dawn huma affarijiet li mhux qed ngħiduhom aħna, anzi qed ngħiduhom qed din l-istituzzjoni qed tiġbed l-attenzjoni għaliex nixtieq li l-affarijiet imorru aħjar ħalli kulħadd ikun kuntent li jgħix f'pajjiż fejn ir-regoli jaħdmu għal kulħadd, fejn il-liġi tapplika għal kulħadd, fejn ħadd mu il-fuq mill-liġi u speċifikament l-ebda politiku ma jista' jaġixxi bħalma kieku hu il-fuq mill-liġi. U allura il-messaġġ għal darb'oħra aħna nagħmluh
aħna tlieta verament għaliex inħobbu lil pajjiżna dejjem tkellimna u rajna fejn nistgħu naħdmu biex l-affarijiet jittejbu, l-affarijiet imorru il-qudiem. Sfortunatament il-gvern l-attitudni tiegħu kienet propju biex jipprova jattakka il-messaġġier jew jattakka lil min qed jirċievi il-messaġġ minflok iħares lejh innifsu u jgħid isma' vera hemm kwistjonijiet li nistgħu nimpruvjaw, jammetti li mhux neċessarjament dawn il-liġijiet għaliex il-Ministru Helena Dallisa wkoll waħlet fl-oppożizzjoni tal-fatt li dawn kienu liġijiet li kienu imdaħla taħt gvernijiet nazzjonalista, pjuttost meta kien hemm attentati mill-Gvern Nazzjonalista biex daħħal iżjed trasparenza u iżjed accountability, kienet l-oppożizzjoni laburista dak iż-żmien negattiva għal kollox li kienet qalet le. Francis, ir-reazzjoni tiegħek għal-rapport? Jiena ħanżid ma li qalet Roberta u li qal David. Għalija meta joħorġ rapport bħal dan huwa r-rapport li qed nitkellmu dwar. Il-Greco Report. U li l-Gvern allura dak li jiskandalizza ruħu huwa għaliex kienu laħqu ħarġu siltiet ta' dan ir-rapport fis-Sunday Times u jgħidaw kif ħarġu. Flok jinkwita bil-kontenut ta' dan ir-rapport. Li huwa rapport li jinkwetak fuq kwalunkwa angolu li tħares lejh u li lilna bħala poplu Malti jagħmlilna dak li ma jixraqx il-poplu Malti għaliex qed itellef ġieħ lil Malta kollha. U qed insemmi din il-kwistjoni ta' ġieħ Malta kollha li tfakkarni wkoll din id-diskussjoni li kien hemm anki issa fil-kuntest tal-Unjoni Ewropea dwar jekk għandu xi jkun hemm jew le l-artiklu 7 fil-konfront ta' Malta u aħna ngħidu li dak żgur m'għandix ikun hemm. Għaliex għax m'għandux ibati poplu kollu ta' Prim Ministru ta' Gvern li għalih flok għada issa dik il-famuża slogan Malta l-ewwel u qabel kollox, ir-reba l-ewwel u qabel kollox. Min għandu madwaru l-ewwel u qabel kollox. Jiġifieri Konrad Mizzi u Keith Schembri għall-Prim Ministru ma jistgħux jagħmlu ħsara. U tara dan ir-rapport xi qiegħed jgħidlek li l-istat ta' kif jaħdmu l-qrati Maltin, speċjalment fil-kamp kriminali, qiegħed jersaq lejn stat ta' paraliżi. Jitkellem dwar is-sistema ta' inkjesti. Jitkellem dwar kif għandha tibda inkjesta. U allura din hija referenza anke għal daw il-proċeduri li kien hemm fil-qrati tagħna fejn kellek it-talba għal bidu ta' inkjesta għaliex il-pulizija ma jkunux qed jagħmlu x-xogħol tagħhom. Mbagħad il-maġistrat jgħid imma skont il-liġi tagħna jekk inti tiġi titlob inkjesta inti bħala persuna, bħala ċittadin u issa m'intix il-kummissarju tal-pulizija li ma jkunx marem f'kull każ, issa jien għandi bżonn ħafna iktar evidenza. U dan rapport jgħid le, di mhix tajba. Din għad tkun anki fuq suspett raġunat. Dan ir-rapport jirreferi wkoll għal xi ħaġa li tolqot il-ġurnalisti, il-Freedom of Information Act. U jgħid kif jista' jkun għandek din il-liġi ġdida, però kulħadd li kellimna jgħidilna kemm meta nitolbu l-informazzjoni ma jagħtuhiex. Allura x'reviżjoni ser nagħmlu tek. Issa dan il-kumment diġà sar qabel, aħna tlieta maħniex membri ta' din l-istruttura, aħna maħniex qegħdin fil-Greco, maħniex qegħdin fil-Kunsill tal-Ewropa, aħna bħala tlieta bħala persuni, dan huwa il-grupp li huwa ffurmat ukoll l-Istati kontra il-korruzzjoni. U allura il-Gvern irid jagħti l-akbar importanza għal kontenut kollu ta' dan ir-rapport u jaġixxi bis-serjetà jingħad infakkar li apparti dan ir-rapport kellek rapporti oħrajn u se nsemmi kollha strutturi fejn żgur aħna maħniex qegħdin ġewwa fihom. Jiena kont tkellim dwar ir-rapport ta' Kumitat tal-House of Commons, hemm il-Manival ukoll maħniex qegħdin fih. Il-Fond Internazzjonali Monetarju maħniex qegħdin fih. Da ser jibqa' jagħmel l-istess Kummissjoni Venezia, maħniex qegħdin fil-Kummissjoni Venezia. Il-Transparency International, rapporti ta' Reporters Without Frontiers, daw għandek struttura wara l-oħra, b'mod internazzjonali issa, jikkundannaw lill-Gvern għall-aġir tiegħu. U aħna twiġiba tagħna le, da ma jixraqx lill-poplu, mhuwiex sew li poplu sħiħ u pajjiż sħiħ ipattu għad-nuqqasijiet ta' Prim Ministru li narġa' ngħid mhux qed qiegħed l-interess nazzjonali qabel kull konsiderazzjoni oħra, l-inna jinkwetana, il-fatt li dan kien ippubblikat anki fuq insistenza tal-Partit Nazzjonalista u b'din id-darba kellu jippubblikah kollu. Il-Gvern ma sugrax joqgħod jagħti l-biċċiet għaliex induna naturalment għamel kalkoli li nkella r-rapport joħroġ xorta waħda. Imma issa ser jiġri
wara dan kollu, jekk il-gvern mhux ser jkompli b'din it-tattika li jipprova jaraf min iwaħħal, flok jara hu x'qiegħed jagħmel biex iwassalna f'sitwazzjoni ta' rapport bħal dan. Dik kienet analiżi fid-dettall ta' dan ir-rapport Greko, però issa ħanbidlu s-suġġett. David, din il-ġimgħa hawnhekk nhar il-ħamis li għadda fil-Parlament Ewropew ġiet approvata issa l-aħħar stadju nistgħu ngħidu hekk tkellimna ħafna fuq għad-direttiva tal-work-life balance. Ovvjament nixtieq ir-reazzjoni tiegħek għal dan l-aħħar vot finali u issa min qed iżegwina jgħid imissa x'jiġri minn għada nistgħu napplika l-lif. Naturalment kuntent illi kelli vot illi rappreżenta saħħa kbira mill-gruppi kważi kollha politiċi li għandna fil-Parlament Ewropew. Kienet mixja twila, però mixja li ħadd pjaċir ħafna nimxiha. Għaliex kelli l-opportunità li nisma' x'qed jgħidu l-unions, nisma' x'qed jgħidu l-employers, nisma' x'qed jgħidu l-gvernijiet, nisma' x'qed tgħid il-Kummissjoni naturalment, u nisma' wkoll x'qed jgħid il-Parlament Ewropew. Però kelli wkoll nisma' x'qed jgħidu n-nies f'pajjiżi, ġifieri d-differenzi li ħajkun hemm permezz ta' din id-direttiva li jien nittama l-gvern ma jieħux it-lestin kollha biex idaħħalha, u jien nittama wkoll u nitlob lill-gvern biex ma jkunx hemm financial burdens fuq l-SMEs imma di qisha bħala servizz soċjali u bħala servizz soċjali il-gvern jagħmel tajjeb għalihom, l-istat jagħmel tajjeb għalihom. Jien nittama li dawn id-dritti ġodda li se nagħtu lill-ġenituri, lill-familji, lill-carers u naturalment dan ħajjin ukoll biex anke naqsu il-gap li għandna bejn l-irġiel u n-nisa f'dak li għandu x'jaqsam ix-xogħol, il-pagi, il-pensjonijiet. Nittama illi l-gvern joħodha bis-serjetà di jara kemm għandha valur importanti anke għall-ekonomija tagħna x'kull fejn għandhom diġà kull dak il-pajjiż li għandhom dawn it-trittijiet jeżistu, l-ekonomiji tagħhom marru l-quddiem mhux marru lura. U allura naħseb li din kienet rebħa mhux biss tiegħi u ta' Roberta u Francis li għenuni kull kemm setgħu biex anke jkolli dal-vot b'saħħtu ħafna nhar il-ħamis, imma din hija rebħa għaċ-ċittadini Ewropej, għaċ-ċittadini Maltin u Għawċin u nispera illi il-gvern ma jdumx biex idaħħal din il-liġi u li issa wkoll nagħmlu ħilitna kollha biex l-ispiża għal dawn id-dritti ġodda tkun fuq l-istat u mhux fuq self-employed. Roberta, l-liġi li qed taħdem fuqha inti hija dwar is-sigurtà fil-frontieri u qabel nagħmlu analiżi dak li ġara fl-aħħar ġimgħa nixtieq insegwu biċċa x'qal il-Kummissarju Ewropew tal-Immigrazzjoni Dimitris Avramopoulos dwar din il-liġi fl-laqgħa tal-Kumitat u mbagħad wara nieħu r-reazzjoni tiegħek naraw x'qal il-Kummissarju Ewropew. You all here contributed in finalizing important legislative files in record time, working on many of them in parallel. The latest example is the deal we reached last week in only 7 months to strengthen the European Borders and Coast Guard with a standing corps of 10,000 and to give it real powers to support Member States delivering on our promises. I would like to thank once again the whole Libe Committee, and in particular Roberta Metsola and her team of shadow rapporteurs for all your efforts. Dak kien il-Kummissarju Ewropew għall-Immigrazzjoni tkellem propju dwar il-liġi tas-sigurtà tal-frontieri li qed tmexxi inti hawnhekk fil-Parlament Ewropew. Din il-ġimgħa kien hemm il-qbil mal-gvernijiet, il-gvernijiet qablu bejniethom u anke l-Kumitat Libe li inti membru tiegħu qabel ma' din il-liġi. Baqa' l-aħħar pass issa x'nistennew fil-ġimgħat li ġejjin. Qabel xejn nixtieq nifraħ lil David ukoll talli wassal biex ikollna naħseb waħda mill-iżjed liġijiet importanti li meta nies ħajħarsu lejn dawn il-5 snin li għaddew fil-Parlament Ewropew ħajaraw liġijiet bħal dak li għadda David bħala xi ħaġa li tagħmel differenza fil-ħajja tan-nies ta' kuljum. Ġifieri għal darb'oħra kellha tkun l-Oppożizzjoni nazzjonalista fil-Parlament Ewropew biex twassal għal liġijiet li jaffettwaw lil kulħadd u b'mod pożittiv għax jagħtu drittijiet ġodda. Fil-każ tiegħi wasalna kważi fl-aħħar ukoll, ma tantx baqalna ħin u allura kull ma tbaqgħu vot fil-plenarja li jmiss fi Strasburgu fi żmien ġimagħtejn oħra fejn din hija liġi li ser twassal il-messaġġ li jekk aħna jkollna
il-frontieri esterni tal-Unjoni Ewropea li huma siguri, jiġifieri aħna nkunu nafu minnu dieħel u minnu ħireġ, nagħtu l-protezzjoni, narblu u naraw jekk xi ħadd mhuwiex eligibbli għal dik il-protezzjoni jinbagħat lura lejn pajjiżu. Fl-istess ħin aħna nkunu qed nagħtu liċ-ċittadini kollha tagħna l-possibilità li jkomplu jgawdu mill-moviment ħieles fl-Unjoni Ewropea. Ftul dawn il-5 snin ukoll rajna attakki terroristiċi, rajna l-possibilità ta' influss qawwi ta' persuni li gvernijiet ma jkollhomx iżjed kontroll fuq il-frontieri tagħhom, u allura l-Unjoni Ewropea kif qal il-Kummissarju għarfet il-bżonn li inti jkollok frontieri li huma b'saħħithom. Il-liġi li aħna qed naħdmu fuqha hija proprju biex inti jkollok 10,000 persuna oħra li jitpoġġew proprju fuq dawn il-frontieri, ikun hemm iżjed return effettiv ta' persuni biex jintbagħtu lura, u fl-istess ħin la inti jkollok il-vapuri eċetera fil-baħar u l-possibilitajiet li inti tkun fuq il-frontiera, jekk hemm il-bżonn li inti salva l-ħajjiet, dak il-ħajjiet ser issalvhom. Mbagħad sta għall-Istati Membri biex inkomplu nagħmlu pressjoni aħna mill-Parlament Ewropew kif diġà għamilna biex il-persuni li jingħataw protezzjoni jinqasmu b'mod proporzjonat madwar l-Unjoni Ewropea. Għadna il-bot ħafna, pajjiżna bħal Malta ilu jpoġġi u jagħmel pressjoni. Sfortunatament, il-Presidenza tal-Unjoni Ewropea ta' Malta seta tkun immirata biex ikun hemm soluzzjonijiet fuq dawn, imma il-Gvern Malti ma rnexxilux. Fil-Kastana aħna għamilna issa l-pressjoni biex impoġġu il-dossier, is-suġġett tas-sigurtà fil-quċċata tal-prijoritajiet tagħna. Jekk tħares u tistaqsi lill-Maltin jgħidulek iva li għandhom concerns għandhom x'taqsmu mas-sigurtà tagħhom, isemmulek l-immigrazzjoni, u allura huwa hemmhekk li jiena xtaqt li nagħmel tista' tgħid commitment meta tlajt, u dan il-commitment nixtieq li nwasslu lura lill-elettorat fl-aħħar ta' dan il-mandat. Francis, rapport li inti ħdimt fuq huwa brabta mal-edukazzjoni b'mod partikolari l-Erasmus. U inti ilek tinsisti biex il-budget tal-Erasmus jitripla, u kif rajna fl-aħħar jiem vot li ttieħed hawnhekk fil-Parlament Ewropew dan seħħ realtà nistgħu ngħidu hekk għall-perjodu finanzjarju li jmiss. Iva, dan huwa ta' sodisfazzjon kbira li hija wkoll li dak il-vot issa tripla, għaliex dan jfisser 3 darbit aktar opportunitajiet għaż-żgħażagħ Maltin u Għawċin li diġà kienna l-eluf minnhom li ġew hawnhekk. U jiena meta għamilt l-Erasmus bħala suġġett tal-qalbi ħafna kien il-maiden speech, ġifieri meta ewwel darba li tkellimt fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu kien id-diskors marbut preċiżament ma' l-Erasmus. Issa hemm il-qbil fil-livell tal-Parlament Ewropew li l-budget tal-perjodu finanzjarju li jmiss mill-2021 sa 27 jittripla, dan irid ikun hemm il-ftehim dwar ukoll mill-Kunsill Ewropew, allura nawgura li l-Gvern ta' Malta jagħmel issa l-parti tiegħu hemmhekk. Però qed nitkellmu fuq l-Erasmus irid insemmi wkoll prinċipji oħra marbuta miegħu. L-ewwel nett rrid bħal foqsma oħra li nkun verament il-vuċi taż-żgħażagħ f'dan il-qasam. Allura tkellimt mal-Kunsill tal-Istudenti Universitarji, mal-Kunsill Nazzjonali taż-żgħażagħ u waqdiet oħrajn li kienu anki qed jagħmlu petizzjoni anki għal livell ta' finanzjament ikbar. Però mbagħad meta nsemmu prinċipji anki li jkun hemm inklusività iktar. Allura li inti tipprovdi għal min jiġi minn background li finanzjarjament ikun iktar diffiċli, jew soċjalment iktar diffiċli, u tara kif il-programm ikun iktar inklusiv. Dak huwa prinċipju wieħed importanti li issa huwa inkluż ukoll. Prinċipju ieħor importanti huwa element aktar vokazzjonali. U allura hawnhekk anki istituzzjonijiet bħal l-MCAST li jistgħu jkollhom rata akbar ta' parteċipazzjoni, ma jkunx biss fil-livell universitarju. U dejjem kien mifrux iktar, imma naħseb li għandna dejjem niftħuh aktar. U mbagħad settur ieħor fejn il-programm jista' jinfetaħ aktar, anke jekk da s-settur diġà jissemma, huwa il-qasam tal-isport. Meta immur f'organizzazzjonijiet sportivi, f'nurseries, tara li hemm għaġġ li jipparteċipaw aktar u li jkun hemm skambji iktar anke f'livell ta' għaqdiet sportivi. Nispera u nawgura li l-proporzjon anki allura għal safar għal parteċipazzjoni fil-programm Erasmus marbuta ma' programmi ta' sport jiżdied ukoll. Għal Malta forsi dan huwa aktar importanti mill-lat li hemm bżonn inżidu anki l-edukazzjoni fuq il-ħtieġa ta' iktar fitness, ta' iktar eżerċizzju, ta' iktar
parteċipazzjoni f'attivitajiet bħal daw. Huwa programm suċċess kbir għall-Unjoni Ewropea kollha u kruċjali li nkomplu nkabruh għaliex huwa kważi il-mod anki kif iż-żgħażagħ jgħaddu minn din l-esperjenza Ewropea. Illum miegħu żdied il-programm Discover EU li huwa il-programm għal dawk iż-żgħażagħ li jkunu għalqu 18 il-sena u allura imorru numru ta' pajjiżi, 5 pajjiżi Ewropej differenti, minn qed jgħidu r-rigal tal-vjaġġ bil-ferrovija fil-Kasta Malta nipprovdu wkoll kif tasal għall-ewwel stazzjon bil-ferrovija, hemm il-diskussjoni li jkun hemm ukoll issa element biex ngħidlek kif tirrelata aħjar dwar l-esperjenza li tgħaddi minnha u dan ukoll huwa mod ieħor kif ikun hemm l-involviment dirett u immedjat ta' aktar żgħażagħ fil-programmi Ewropej. Tajjeb, David, inti fil-weekend li għadda kellek numru ta' attivitajiet Malta, fosthom anke waħda fis-Siġġiewi. Fuq xi xkelmuk in-nies meta tiltaqa' magħhom, xi saqsuk? Matthew, jiena, Roberta u Francis, ma nħallux l-elezzjoni tasal biex nintaqgħu man-nies, naturalment, it-tlieta li aħna għandna kemm nitkellmu dwar il-ħtieġa li meta tkun qiegħed tagħmilha ta' membru parlamentari Ewropew, trid tinżel kontinwament Malta, tintaqa' man-nies, tkellimhom fuq id-dossier li tkun qiegħed tagħmel, u allura din mhijiex esperjenza ġdida lija. Naturalment, is-Siġġiewi bħalissa qed jitkellmu fuq il-problema kbira li għandhom ta' bini hemmhekk, ta' trabijiet, problema ta' cranes kull fejn tara. Pero mhix problema li qed jaffaċċjaw nies tas-Siġġiewi biss. Ġifieri jien anke fejn ngħixin, fejn tgħix il-mama, ħlif cranes ma tarax toħroġ tittawal naqra mit-tieqa. Ġifieri spiċċajna f'sitwazzjoni fejn anke qabel kien ikollna regoli ta' meta tista' tibni, kemm tista' talaq toroq biex għaddejt il-ġimgħa l-oħra mort tal-attività kelli attività iż-żurrieq, ma nafx minn fejn kelli ngħaddi ntlift, kelli nuża il-mobile biex inkun nista' nasal. Għaliex bdejt insib, kullhom kien magħluq, ġrat li wkoll milux il-qawra. Imma il-sitwazzjoni hija naturalment sitwazzjoni kera ħafna, tkellmu wkoll fuq il-kera eolja immens. Jiġifieri tqajt ma' koppja żagħżugħa illi qalt li aħna ħaniżżewġu, ma stajniex nibnu, qegħdin nikru u ma nistgħux insibu kera inqas minn €1000 fix-xahar. Illi għal ħafna nies €1000 huwa ħafna, speċjalment jekk int għandek wieħed mill-koppja jew waħda mill-koppja ma taħdimx. Jiġifieri ejja nirrealizzaw issa is-sitwazzjoni ta' kif inhi anke għal dawn in-nies. Għandna min qed jgħix tajjeb f'pajjiżna, għandna min iva għandu pagi tajbin, però għandna min qed jiġġieled biex ilaħħaq sal-aħħar tax-xahar. Għandna min jiġifieri ma jistax jiżżewweġ għax ma jistax isib kirjiet baxxi. Jiġifieri l-istat dan għandu jara kif ħajħu ħsiebhom. Però hemm ħela, hemm fejn il-gvern jista' jnaqqas il-ħela biex jgħin il-dawn in-nies, biex jgħin il-pensjonanti. Kien hemm Siġġiewi kien hemm popolazzjoni wkoll li hija naqra anzjana. Jiġifieri iddejjaqt nismagħhom jitkarbu biex ilaħqu mal-ħajja. U allura dan il-sens ta' faqar li jeżisti f'kull lokalità ta' Malta, il-gvern għandu jara kif naturalment juża r-riżorsi li qed ituh in-nies l-oħra li jaħdmu u m'għandniex bżonn inġibu barranin biex ikun nistgħu ngħinu lill-pensjonanti, m'għandniex bżonn inġibu barranin bla pjan, għaliex il-barranin mhumiex ħżiena li jiġu jaħdmu f'pajjiżna, però barranin bla pjan huwa ħażin u ħażin ħafna. U allura aħna qed nintaqgħu iva ma' dawn l-issues tlieta li aħna għax nitkellmu aħna nqabblu x'inkunu għamilna u allura naħseb għandna sitwazzjoni gravi f'pajjiżna. Roberta, Għawdex, għada se tkun qed tindirizza attività politika ġewwa Għawdex u min se jattendi, x'se jkun qed jistenna mid-diskors tiegħek? L-għonet dawn huma attivitajiet politiċi li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel fil-lokalitajiet kollha madwar Malta u Għawdex u aħna ningħataw il-possibilità kemm bħala deputati kif ukoll kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew biex nindirizzaw mhux biss il-persuni li jkunu bil-qiegħda qudiemna imma anki min qed jismana minn fuq ir-radio minn fuq it-television. U hemmhekk in-nies iridu jisimgħu aħna x'inhu il-pjan tagħna fil-Partit Nazzjonalista kemm
fil-Parlament Ewropew, hawnhekk dawn il-5 snin li ġejjin kif il-Partit Nazzjonalista ser kompli jinvesti biex ikun il-vuċi tal-Maltin u l-Awċin kollha, ħadd ma ħajħossu iżolat, kull min irid jikkuntattjana u jħossu partikolarment milqut minn xi liġi oħra jaf li ħajsib lid-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista hemmhekk biex tipproteġih. Naħseb ħadd ma jista' jiddubita mix-xogħol u mis-suċċessi li aħna kellna f'dan ir-rigward. U hawnhekk mhux biex nitkellmu fuq is-salda ta' dritt u nitkellmu fuq il-valuri li għamluna Maltin li aħna tant proud bihom, imma fuq issues bħal drittijiet diġitali, bħal roaming pereżempju, bħal fl-ambjent li aħna jinteressana iva li ma jkunx hemm ħmieġ li jintefa' fl-ibħra Maltin, li jinteressana iva li l-bajjiet tagħna ma jimtlewx kollha rubbish plastik li mhux biss jiġi mill-ibħra u mid-dajes imma jinżel fil-widien. Dawn huma eżempji tanġibli ta' kif il-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew jista' jagħmel id-differenza. Imma mhux biss fil-Parlament Ewropew, Matthew. Aħna fil-kampanja tagħna l-ewwel nett hemm l-elezzjonijiet għall-kunsilli lokali kollha, ġifieri aħna nakkumpanjaw lill-kandidati tal-kunsilli lokali, nżuru l-lokalitajiet u nisimgħu mir-residenti x'jixtiequ mid-delegazzjoni u mill-partitarji nazzjonalisti li jirrappreżentawhom kemm jekk il-Partit Nazzjonalista għandu l-maġġoranza kif ukoll jekk il-Partit Nazzjonalista għandu il-minoranza. Naħseb fin-nadur inti għandek legat twil ta' partitarji u politiċi kbar tal-Partit Nazzjonalista f'Għawdex li mexxew lil dik il-lokalità u allura b'dak il-legat aħna nistgħu nħarsu lura nkunu kburin u nħarsu l-qudiem u ngħidu wara aħna il-viżjoni tagħna ekonomika alternattiva għal dan il-pajjiż mhuwiex waħda mibnija fl-arja hija maħduma b'waħda fit-tul bi pjan fejn aħna nafu li qed nitkellmu fuq l-aċċessibilità għall-Awċin kollha, jekk qed nitkellmu fuq l-ambjent, jekk qed nitkellmu fuq id-drittijiet fuq ix-xogħol, jekk qed nitkellmu anke fuq il-valuri li vera l-Maltin u l-Awċin jożu għal qalbhom bħal valuri tal-familja ser isibu lilna u ser isibu politika alternattiva għal dak li qed joffri il-Gvern tal-lum. Fl-aħħar din il-ġimgħa Francis inti attendejta l-konferenza hawnhekk ġewwa Brussell brabta mal-kanċer fil-prostata. X'kien is-sinifikat ta' din il-konferenza anke brabta mal-ħidma tiegħek fis-settur tal-kanċer? Dinha kienet round table conference, kienet interessanti immens li kont mistieden nattendi u li nindirizza u anki fil-fatt spiċċajt question and answer session man-nies preżenti. Kien hemm ukoll persuna minn Malta, miċ-ċentru tal-Onkoloġija ta' Malta, qed tieħu sehem f'din il-konferenza. L-akbar ħanajtek parteċipanti fiha għaliex mhux huma direttament organizzawha kienet l-Assoċjazzjoni Ewropea tal-Uroloġija li kienu qed jiddiskutu wkoll dan id-dokument marbut mal-kanċer tal-prostata u dan huwa il-kanċer l-iktar li jolqot lill-irġiel. Jiġifieri inti jekk tħares lej Malta biss, is-sena li għaddiet kellna 293 każ ġdid. Ma kellek ukoll 43 mewt. U allura meta inti torbot imbagħad x'hemm bżonn isir. Għandu jkun hemm population-based screening mal-nies preżenti kellek esperti fil-qasam tal-kura tal-prostata, ġifieri teknikament nużaw il-kelma uroloġija li kienu madwar il-mejda, kont qed nagħmel anki domandi f'liema età da jirrakkomandawh għaliex hemm teoriji differenti. Jekk għandek tibda kmin, jekk għandek tard. Hemm il-famuż test magħruf bħala PSA, tagħmlux ma' testijiet oħra tad-demm. X'test oħra tagħmel wara u meta tagħmilhom. Għaliex jekk tagħmel diagnosi huwa importanti u iktar ma tagħmilha kmieni iktar tista' salva ħajjiet, però jekk inti tibda tagħmel trattament esaġerat kmieni wisq jista' jkollok effetti ħżiena wkoll. U allura iva kienna diskussjoni importanti ħafna u dak li qed ikun rakkomandat hawnhekk fil-fatt jorbot ma' waħda mill-proposti li kont għamilt f'dan id-dokument 30 proposta fuq il-qasam tal-kanċer allura issa preżentajt flimkien mal-Partit Nazzjonalista. Dan huwa wkoll eżempju ieħor ta' kif taħdem viċin in-nies mill-quta. Il-pazjenti, il-mediċi, il-professuri, il-nurses,
l-NGOs li hawnhekk kemm il-darba semmejt dan il-programm li anki telgħu hawn miegħi biex jispjegaw il-pożizzjoni tagħhom, imma mbagħad is-sodisfazzjon li tieħu sehem f'round table bħal di fejn għandek l-aqwa esperti qed jitkellmu fuq is-suġġett, fejn huma jammiraw u jeħdu gost bl-impenn anki tagħna issa fil-livell politiku, anki fil-livell tal-Parlament Ewropew, huma jafu li qiegħed ukoll fil-grupp MEPs Against Cancer u bweda lejn xulxin li nkomplu naħdmu fl-imkien fuq suġġett daqshekk importanti. Francis, Roberta u David, grazzi ħafna tal-ħin tagħkom. Ħanħallikom biex tkomplu ovvjament bil-ħidma tagħkom kemm hawnhekk però mbagħad naf li taqbdu l-ajruplan biex tmorru Malta. Jiena ġejt fit-tmiem dan il-programm Il-Vuċi tiegħek inkun magħkom bi programm ieħor nhar is-Sibt li ġej, sa dak in-nhar insellmilkom.